Il-ħidma tal-Gvern sabiex tissaħħaħ is-sigurtà fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kompli tħalli il-frott hekk kif fis-sigħat li għaddew raġel ta' 29 sena minn Santa Luċija ntbagħat 18 il-xahar priġunerija u multat 1000 euro. Ir-raġel ġie arrestat nhar il-ġimgħa l-ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar wara li nqabad iddaħħal fil-ħabs kwantità ta' droga eroina u nofs fl-ixkun metadone. Id-droga nstabet taħt id-dashboard tal-van li kien qed isuq u li suppost kien qed iwassal servizzi elettroniċi. David Xikluna ta' 29 sena minn Santa Luċija kien akkużat li assoċja ruħu ma' persuni oħra sabiex ibih jew jittraffika id-droga eroina fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Huwa kien akkużat ukoll li kellu fil-possess tiegħu id-droga metadone li ma' droga nstabet f'ċirkustanzi li juru li ma kienx għall-użu esklusiv tiegħu. Xikluna ammetta dawn l-akkużi kif ukoll ammetta li bħala persuna li mhijiex impjegata fil-faċilità korrettiva ta' Kordin mingħajr awtorità daħħal jew ipprova jdaħħal f'xi parti tal-konfini tal-ħabs oġġetti li huma ipprojbiti fl-istess ħabs. Dan il-każ seħħ 3 ijiem biss wara li żewġ uffiċjali tal-ħabs instabu pożittivi għat-test tal-urina waqt eżerċizzju ta' testijiet għad-droga fuq uffiċjali tal-ħabs. B'kollox saru testijiet fuq 16 l-uffiċjal tal-ħabs, biż-żewġ uffiċjali jinstabu pożittivi għal kokaina. Kien fil-bidu ta' April li għadda meta l-Ministru tal-Internu Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija ħabbar li ordna li t-testijiet tal-urina biex jiġi ttestjat jekk persuna jkun xħa id-droga issir mhux biss lil priġunieri imma anke lill-uffiċjali li jaħdmu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-Ministru kien qal li huwa inaċċettabbli illi fil-ħabs jidħol priġunier mingħajr il-problema ta' droga u joħroġ b'din il-problema. Dan kien qed juri l-falliment tar-riabilitazzjoni tal-priġunieri u jmur kontra l-iskop kollu li l-ħabs isservi verament ta' faċilità korrettiva. It-testijiet fuq l-urina fuq l-impjegati tal-ħabs bdew aktar kmieni l-ġimgħa l-oħra u se jkomplu b'mod perjodiku. Iż-żewġ uffiċjali jinsabu sospiżi. Dawn it-testijiet fuq l-impjegati tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u t-tisħiħ tas-sigurtà fl-istess faċilità bdew isiru wara li aktar kmieni din is-sena il-Ministru Manuel Mallija għamel żjara għall-arjieda fil-ħabs u sab numru ta' ħaddiema jiskartaw. Dan l-abbuż kien ilu għaddej żmien twil. Il-Ministru kien ordna investigazzjoni immedjata permezz tas-Segretarju Permanenti. B'kollox kienu ġew investigati 8 uffiċjali tal-ħabs illi 7 minnhom instabu ħatja illi kienu skartati waqt il-ħin tax-xogħol.